Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ippropona li l-isptar Ser Paul Boffa isir ċentru nazzjonali tal-screening sabiex dan is-servizz fil-pajjiż jissaħħaħ bil-kbir. Il-post se jilqa' ukoll ġewwa fih iċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana u ċentru għat-tilqim illi jkun miftuħ ġurnata kollha. Dr. Abela wiegħed li bi gvern ġdid Laburista l-età tal-screening tas-sider u t-testijiet tad-demm għal kanċer tal-musrana tinżel għal 45 sena. Ippropona wkoll li jibda l-screening għal kanċer tal-pulmun għal persuni high risk u għal kanċer tal-prostata fl-irġiel li jgħalqu l-55 sena. L-istess għal persuni biqraba bi-storja ta' kanċer tal-frixa. Wiegħed ukoll li gvern Laburista iqassam self-screening swab tests joffri l-vaċċin kontra l-HPV lin-nisa kollha taħt il-35 sena u jwessa l-aċċess għal din it-tilqima għall-irġiel. Hawnhekk għal il-mira tal-Partit Laburista li jeqret il-kanċer tal-unq tal-utru minn pajjiżna. Dwar Mater Dei, Dr. Abela propona t-tieni PET CT scanner li naqqas il-ħin tal-eżaminazzjoni. Ippropona żieda ta' 150 sodda f'Mater Dei u li tiġi estiża t-taqsima tal-kura intensiva. Wiegħed il-ħolqien ta' Mother and Child Unit bi klinika ta' qabel it-twelid fost l-oħrajn. Dwar il-kura primarja, Dr. Abela propona li ċentri tas-saħħa ta' Ormi, il-Gżira u r-Raba Tawdex jibdew jibqgħu miftuħa 24 siegħa kuljum. Semma l-bidu tal-proġett ta' Multi Modality Clinic fil-Qawra biex tonqos il-pressjoni minn fuq iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta. Dwar il-mediċini tal-kanċer, Dr. Abela nnota li l-proċess biex il-Gvern jieħu responsabilità tal-mediċina kollha li sa ftit ilu kienu jiġu offruti mill-Community Chest Fund sa jkun konkluż fil-qrib. Hawnhekk qal li diġà tneħħa l-means testing. Qal ukoll li tmexxija Laburista testendi l-lista ta' orphan drugs għal mart rari disponibbli fuq il-formularju tal-Gvern. Dr. Abela wiegħed ukoll l-aktar insulin pumps lil aktar pazjenti u l-servizz tas-saħħa pubblika jibda jagħti continuous blood glucose monitors lil pazjenti bit-sokkor tat-tieni tip. Tmexxija Laburista għal Dr. Abela trid issaħħaħ ukoll il-liġi tal-IVF. Ser tkun qed tiġi emendata ċ-ċirkolari minnu fih biex inżidu in-numri ta' ċikli li nofru b'xejn minn 3 għal 5. Se nofru wkoll fertility testing b'xejn lin-nisa u irġiel sal-età li għandhom bejn l-età ta' 18 għal 25 sena. Il-mexxej Laburista ippropona wkoll genetic testing b'xejn għal koppji. Dwar is-saħħa mentali, Dr. Abela wiegħed li s-servizz li jassisti persuni f'darhom stess ikun disponibbli 24 siegħa kuljum. Għall-anzjani, il-mexxej Laburista ippropona wkoll l-espansjoni ta' Day Hospital bil-ftuħ ta' aktar kliniċi, il-bini ta' laboratorju għat-testijiet ta' demm u l-ftuħ ta' Renal Dialysis Ward. U ippropona l-ftuħ ta' Medical Investigation and Treatment Unit sabiex tibda tiġi offruta ċertu tip ta' kimoterapija mir-Residenza San Vincenz de Paul.